Nhar l-erba' 17 ta' Awwissu Lorenz Gonzi ħalla Malta għal Praga biex imur btala privata. It-tnejn 22 ta' Awwissu d-Dipartiment tal-Informazzjoni ħabbar illi Gonzi kien ser jirritorna lura Malta biex ilaqqa l-kabinett dwar l-aħħar żviluppi fil-Libja. Il-Gazzetta llum qalet li biex Gonzi ġie lura Malta minn Praga minflok ħadd titjira tal-linja tal-ajru normali għamel użu minn ġett privat. Dan kien ikkonfermat lil-lum mill-kellim tal-Prim Ministru f'Kastilja li qal biss li Gonzi rid jiġi Malta bl-ewwel mezz disponibbli. L-għada 23 ta' Awwissu Gonzi laqqa l-kabinettu mindirizza konferenza tal-aħbarijiet u dakinhar stess id-Dipartiment tal-Informazzjoni fi stqarrija ħabbar li l-Prim Ministru kien reġa' ħalla Malta biex mar ikompli l-btala privata tiegħu fi Praga flimkien mas-sinjura tiegħu. Illum qalet li iżda bil-kontra tal-li għamel biex ġie Malta biex reġa' mar lura lejn Praga ħdejn is-Sinjora Gonzi, il-Prim Ministru ma użax il-ġett privat, iżda għamel użu minn titjira tal-Air Malta li ħaditu minn Malta għal Vienna u wara minn Vienna baqa' sejra għal Praga. Dan ukoll kien ikkonfermat minn Kastilja. Biex Gonzi tar mal-Air Malta lura l Praga l-ispiża inkluża t-taxxi kienet ta' ftit aktar minn €660.